Min terrazzin mitluq għal ġnien terapeutiku li mifrux fuq 1200 metru kwadru se joffri atmosfera kalma u serena lil pazjenti bil-kanċer fl-isptar tal-onkoloġija Serentni Mamo. Blisem il-ġardina dan il-ġnien għandu spazji miftuħa maħsuba speċifikament għal ċkejknin u oħrajn aktar kwieti għal dawk akbar fl-età. Dan ikkumplementat b'mużika rilassanti u ħsies tan-natura fl-isfond. Il-Fondazzjoni Malta Community Chest Fund flimkien ma' diversi kumpaniji lokali u internazzjonali u għaqdiet volontarji inaqdu flimkien biex proġett li kien fuq il-karta tawħ il-ħajja. Waħda minn dawn il-kumpaniji hija Da House u l-interior designer Marja Bezzina spjegat il-ħsieb wara l-kuluri magħżula. Bħala kuluri mor niktar fuq affarijiet naturali biex inti tħossok li qiegħed barra u mhux qiegħed ġewwa magħluq isek mort fil-ġnien kif huwa msemmi dan il-proġett. Il-President ta' Malta Mary Louise Colleiro Preca qalet li tul il-presidenza tagħha żaret aktar minn 20 sptar f'pajjiżi diversi u bi kburija nnutat il-livell għoli ta' faċilitajiet li joffri l-isptar tal-onkoloġija Serentni Mamo. Jkunu jistgħu joħorġu minn dak l-ambjent tal-kamra tal-isptar u jkunu jistgħu jiltaqgħu jitkellmu aw anka Children's Corner fejn jistgħu it-tfal ukoll jilagħbu allura ħanajtek qisu ftit momenti ta' respite minn forsi t-toqol tal-ambjent li tipprovdi l-kura u veru. Id-Deputat Prim Ministru Ministru tas-Saħħa Chris Fearn innota li l-kura tal-kanċer tiddependi fuq fatturi bħal infrastruttura tajba, apparat mediku modern u l-aħħar mediċini fis-suq. Iżda rimarka li proġetti bħal dan itejjeb is-servizz mogħti lill-pazjent. Il-moral tal-pazjenti, il-moral ta' min qed jagħtu l-kura u l-moral ta' min qed jissapporti ġifier tal-familjari għandu bearing, ġifieri iżid itejjeb ir-riżultati tal-kura nnifisha. U allura li konna post bħal da ġnien hawnhekk issa ġol l-isptar tal-onkoloġija ikompli jolli l-moral tal-istaff tagħna, tal-pazjenti u taqraba tagħhom u jwassal u pruvat ċentifikament iwassal għal riżultati aħjar. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.